Il-kap tas-Servizz tas-Sigurtà ta' Malta Godfrey Scicluna li għandu 61 sena minn raħa ġdid kien akkużat fil-qorti li kkaġuna feriti gravi fuq Raffaele Lugermo, anzjan ta' 91 sena. Scicluna kien ter l-anzjan nhar 2 ta' Ġunju 2012 għal ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar li m'inċident iżda nżamm moħbi għal 8 xhur sħaħ. Huwa mifhum li Scicluna riversa l-vettura tiegħu fuq anzjan li kien miexi fit-triq u konsegwenza tal-ġrieħ serji li ġarrab dal-anzjan spiċċa kellu jiddaħħal l-isptar. Scicluna ma tressax b'arrest iżda b'sempliċi ċitazzjoni u der quddiem il-Maġistrat Tonio Mikallef Trigona. Dan il-każ kien inżamm mistursa mal-Gvern taħt l-amministrazzjoni preċedenti sar jaf il-Gazzetta Malta Today kienet qed tinvestiga l-istorja u waslet biex tippubblika. Fil-fatt tard is-sibt 23 ta' Frar illi għadda fil-għaxija fi stqarrija xotta ta' sentenza, id-Dipartiment tal-Informazzjoni ħabbar li l-kap tas-Servizzi Segreti f'pajjiżna Godfrey Scicluna issospenda lilu nnifsu mill-kariga u dan sa ma jintemmu proċeduri kriminali kontra tiegħu fuq dik l-istess dipartiment sejjaħ bħala allegazzjoni ta' involviment f'inċident involontarju u aċċidentali ta' traffiku. Fil-fatt l-għada l-ħadd il-Malta Today ippubblikat l-istorja. Fl-istorja l-Kummissarju tal-Pulizija John Rizzo konferma mal-Malta Today li sar jaf dal-każ wara mistoqsijiet illi batitlu din l-istess gazzetta u qal li l-Korp tal-Pulizija ma setax jieħu passi dwar dan il-każ minħabba illi ma kellu l-ebda idea tiegħu. L-anzjan mit l-isptar Mater Dei fl-24 ta' Frar illi għadda.